iġġudikawna fuq dak li għamilna. Araw jekk din l-ewwel sena wettaqniex eżatt dak li jednilkom aħna li ħankunu qegħdin iwettqu. Ma nibżawx mill-ġudizzju tal-poplu qatt ma bżajna maħniex nibżaw u qatt ma ħankunu qegħdin nibżaw. Klim il-Prim Ministru Joseph Muscat meta indirizza folla kbira f'misraħ ir-rebħa l-Birgu. Fl-ewwel attività politika tal-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-parlament Ewropew, Joseph Muscat tenna kif f'sena waħda biss gvern laburista rnexxielu jwettaq ħafna mill-manifest elettorali. Eżempji ta' dan ir-roħs tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, it-tnaqqis fir-rati tal-income tax, l-għajnuna finanzjera li ngħatat lil koppji ġodda u lill-familji friskju ta' faqar. Il-ftuħ ta' child care centers b'xejn, jiżieda fl-istipendji u l-liġijiet li naqsu l-korruzzjoni u jippromwovu it-trasparenza. Kif dan il-gvern irnexxielu jieħu ħsieb il-problemi tal-pajjiż, Muscat tenna li l-gvern ser jieħu ħsieb każi personali mhux solvuti. Inkomplu nieħdu ħsieb kull persuna, wieħed wieħed u waħda waħda. Fu kollox Malta għandha tiġi l-ewwel u qabel kollox sabiex pajjiżna jikseb lura l-fiduċja fih innifsu u ma jħossux xkejken. Fiċ-ċokon tiegħu saħaq Muscat pajjiżna dejjem irnexxa u għalhekk għandna mmorru fl-Ewropa b'wiċċna minn quddiem. Il-Prim Ministru fisser it-tema tal-kampanja elettorali Malta enerġija pożittiva. Il-Prim Ministru kellu kliem qiebes kontra min qed jipprova jbeżza lill-poplu mix-xejn u saħaq lill-poplu għandu bżonn nies li jieħdu deċiżjonijiet sodi u fil-mument u mhux persuni li jastienu. Dawn huma elezzjonijiet diffiċli, saħaq Muscat għaliex l-ebda gvern qatt ma rnexxielu jerbaħhom. Il-Prim Ministru saħaq li minkejja d-diffikultajiet li jista' jkun hemm jeħtieġ li mmorru kontra l-kurrent biex nassiguraw li pajjiżna jimxi l-qudiem. Ninġu wiċċna l-qudiem qudiem il-poplu u ngħidulkom aħna nabdaw fikom, abdaw fina flimkien malajta, Malta, enerġija pożittiva! Grazie ħafna!